grazia. Ella. O Maria, mãe da Irmã, preferite em parecer parecia del Padre, con umana Maria, che usa con lei scende contro l'uso. Maria,
dan il-pellegrinaġġ ejju jpoġġu l-intenzjonijiet tagħna, l-esperjenzi kollha tagħna. U flimkien bħala komunità matul din il-mixja ejjew inkunu ħaġa waħda ma' Marija ħadd wassalna hija Ġesu matul dan ir-Randani Martes. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ew nitolbu talba lil Madonna tal-Grazzja anke f'din is-sena sabiħa tal-5 u 70 anniversarju mill-inkoronazzjoni ta' ġbieħ Qaddisa. O Madonna tal-Grazzja li sirijietna fil-passaġġ ta' sultana dejjima tagħhom għaliex fik raw li tisma' li twiżen, li tikkonsla, li tikkonforta, li tagħmel u li tqobb. Aħna llum inġeddu din ix-xempa tagħna u magħha nresqulek il-batija, il-ferħ, il-ħiket, il-ġid u dan kollu tagħna. Żommu Marija ħarstek fuq il-familji tal-parroċċja tagħna ta' pajjiżna sabiex ikompli ikollna familji skont il-qalb ta' Ibnek Ġesu u minnhom ikollna nsara tajbin. Ħares lill-ommijiet u l-missirijiet sabiex ikompli jrabbu lil uliedhom fil-grazzja permezz tas-sagramenti mqadsa fil-Knisja ta' Ġesu. Nitolbu għat-tfal, għall-adolescenti u għażagħżagħ tagħna sabiex jarfu s-sabiħ tal-ħajja. Nitolbuk li jkomplu jsibu persuni li jakkumpanjawhom fil-ħtiġijiet umani u spiritwali tagħhom. Kull intlom tas-sema tagħhom fejn fik isibu minn ħobbhom tas-sew. Ħarishom u proteġihom minn kull periklu u għamilhom dejjem iżjed ħbieb tal-Evanġelju. Aħna nafu li insibt grazzja quddiem Alla għaliex kont il-qaddejja umli tal-mulej. Jitolbuk għalhekk sabiex titlob lill-qalb ta' Ġesu biex jagħtina l-grazzi kollha li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. U jekk hija għall-ġid tagħna u l-ġida tal-Missier, dawn il-grazzi jseħħu fil-provvidenza kbira tiegħu għat-talb tiegħek. Il-grazzja mimlija sellimlek l-Arkanġlu Gabriel. U għalhekk nirrikorru għandek sabiex inti mimlija l-Ispiritu Qaddis tal-Alla tagħna. Nitolbuk sabiex ikollna l-grazzja li nħobbu dejjem iżjed lill-proxmu tagħna. Atina l-grazzja li nbattu bil-ġid id-deni li nirċievu u li bħalek inkunu għaddejja ta' xulxin. U Marija, inti t-teżorira tal-grazzi ta' Ġesu. Nitolbuk li tkompli tfawwal fuqna kotra ta' barkiet mis-sema sabiex inkunu sara tajba fis-soċjetà bil-grazzi ta' Ibnek. Lirek il-Maltin, il-parroċċja tagħna, il-pajjiżna, għanija u għalina iżjed vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Għatihom il-grazzja li jsemgħu s-sejħiet tal-mulej u jwieġbu iva bħalek. Għatina Marija l-grazzja li nkomplu nozzu l-ħajja umana mill-ewwel mument tat-tnissier sa tmiem naturali tagħha. Nitolbuk ftakar fit-talb u fl-interċezzjoni tiegħek quddiem Alla, fil-morda u fl-anzjani tal-parroċċja tagħna ta' pajjiżna sabiex fik isibu l-faraġġ. Reġina tagħna jgħid għax hekk ħatrek ir-re tagħna. U għalhekk niġu quddiemek bit-talb tagħna sabiex toffrih lil-ibnek. Għaliex aħna nafu li xejn ma jiġħadlek. Ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li għax jinsar tal-Alla l-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija,
e grazia Maria e Molevia, e beata entre posti nisa, e bere il frutto da Giudia Gesù. Adisa Maria Mamma, Idlo Marina Medibri, Esta Officia dal lontano. Setta Maria da Grazia, Idlo Marina. E io meta bidu għal dan il-pellegrinaġġ penitenzjali li nimpoġġa ħarsitna lejn tagħna tal-grazzi li qatt ma tieqaf tidħol għalina quddiem Ġesu u ngħidula flimkien nimxi warajk kull fejn toqgħodna Verġni Marija flimkien nimxi warajk kull fejn toqgħodna Verġni Marija. Mulej min jagħmel fid-dar tiegħek. Min joqgħod fuq l-ordja mqazza tiegħek, ngħidu flimkien nimxi warajk kull fejn toqgħodna Verġni Marija. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa fuq qalbu, min ma jqassarx bil-sieru, ma jagħmilx demi il-ġar u ma jgħajjarx lil-għajra, ngħidu flimkien nimxi warajk kull fejn toqgħodna Verġni Marija. Min ma jqisx lill-bniedem il-ħażin, ma jweġġa' lil dawk li jibżgħu mill-mulej, ngħidu flimkien nimxi warajk.
Spera che il Tadà creano per Casanello. Madre del Campanido, perché tanto in famiglia, usico il tema fisico o psicologico, tant'è di cosa. E poi, Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija. Sirna, li jinti tismawit, jitqaddas ismek, tiġi salvnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk dak l-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej mierek, imbirtinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja. Iħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Marija tiġi mtella fis-sema fil-post xieraq tagħha ma' Ġesu, fejn minn hemm tidħol għalina fit-talb. Hekk intemmet ix-xewqa tagħha li tkun dejjem ħdejn biha Ġesu. Mulej għatina l-grazzja li xi darba aħna wkoll ningħaqdu miegħek u mal-omm imqatta tagħna kemm fil-ġisem kif ukoll fir-ruħ, flena tas-sema pajjiżna. Wara kull talba ngħidu flimkien, tidħol lina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Marija, int li fuqek tiddi l-glorja ta' ibnek kun il-kenn l-għajnuna u t-tama tagħna, id-duwa għal-ġrieħi tagħna, il-faraġ għan-niket tagħna. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Għal-komunità parrokjali tagħna li ispirati mix-xhieda tal-figli ta' Marija u l-quddusija tagħha, nistgħu dejjem nkunu sinjal pożittiv ta' tama u ta' qdusija. Tidħol Marija mimlija bil-grazzja. Jawm tal-grazzja għin lil dawk li jibnek Ġesu qiegħed isejjaħ għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Għamel li bħalek jilqgħu u jwieġbu għall-istedina bil-feħ. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja.
għalik ismewi għaddu tismen kif tal-atnatek ikun l-irrisel kif is-sema irta tlal. Islim għalik Marija, bil-grazzja Marija il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frotta l-ġufijek, Ġesu. Isa Maria Mala, ġobalina mit-immi, Islim għalik Marija, bil-grazzja Marija il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frotta l-ġufijek, Ġesu. Isa Maria Mala, ġobalina mit-immi, Islim għalik Marija, bil-grazzja Marija il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frotta l-ġufijek, Ġesu. Isa Maria Mala, ġobalina mit-immi, Islim għalik Marija, bil-grazzja Marija il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frotta l-ġufijek, Ġesu. Isa Maria Mala, ġobalina mit-immi, O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubietna, eħlibna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-bniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-Glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. U der sinjal kbir fis-sema. Mara liebsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Il-kelma tal-mulej. Roddu qal lill-Alla. Marija, fl-umiltà profonda tiegħek, Alla għamel miegħek ħwejjeġ kbar u għamlek l-ibbirka fost in-nisa. Ommu sultana, aziza tagħna, itlob għalina, ħalli nkunu dejjem li bħalek, sabiex aħna wkoll ikun jistoqilna il-kuruna tal-glorja li ibnek Ġesu, is-sultan tagħna, rebaħ għalina minn fuq is-salib. Marija, l-aħħar ta' din il-mixja nitolbuk biex tkun magħna sabiex narfu ngħixu fl-imgrazzja u l-smana. Ja Om tal-grazzja, ejna biex inżommu ruħna. Islim għalik Marija, bil-grazzja Marija, Signor mia. Gloria al Signore, del Verbo e del Spirito Santo. Allora, la purgatorio, il Spirito di questa guida, e tutti gli aspetti di santità, e poi le vite di sanità di arte. Maria, Maria, grazie a Maria, Maria, perché ti fosse l'esame per il pronto a Gesù. Attivo amore rispettatele, siamo per pace. Attivo amore rispettatele, siamo per pace. Attivo amore rispettatele, siamo per pace. Vergine pura, avventualmente, umana, se Maria, Maria, grazie a Maria, Maria, perché ti fosse l'esame per il pronto a Gesù. Vergine pura, avventualmente, se Maria, Maria, grazie a Maria, Maria, perché ti fosse l'esame per il pronto a Gesù. Vergine pura, avventualmente, se Maria, Maria, grazie a Maria, Maria, perché ti fosse l'esame per il pronto a Gesù. Litania per Madonna, volei Nina, Cristo Nina, volei Nina, Cristo Ispana, Cristo il-Albalzana, il-Stile Gerlanda, liberalla il-Bejt
tisalla. Inta imqazza Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Ommalna. Imqazza xelfa ta' xbejliet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Ħina. Om tal-Grazzja tagħna. Om it-tama. Om l-iżjed sakja. Om l-iżjed nadifa. Om u verġni. Om la-teba. Om li tisroq il-ħafa. Om tal-aġel. Om tal-balit tajjel. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xedda kollu baħar. Xedda li tisroq kull-ima. Xedda li tisroq kull-qoqlina. Xedda kollu seta. Xedda kollu ħina. Xedda dejjem marbuta magħna. Mela tal-Qudusija. Tron tal-Ed. Bidu tal-Fem tagħna. Amara tal-Ispiritu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull ċieba. Warda mistika. Tornana tal-Verġni. Sultana tal-Qaddisin kollha. Sultana tan-nisma mingħajr l-ewwel sema. Sultana intera s-sema. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Paċi. Ħaruftajna li tneħħi t-nubiet tad-dinja. L-anġlu tal-Maħabbar il-Marija. Slimalik Marija, l-Grazzja Mardija Marija, il-birtiet posti nisam per il-filon tal-ġutti għal-ġesu. Għamni għabeja tal-Mulej, Slimalik Marija, l-Grazzja Mardija Marija, il-birtiet posti nisam per il-filon. U għalla li rinżema tħabbira tal-anġlu li bentija tisir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbu bniedna nisqarru għamalla li nkunu mejjorin tal tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Nixtieq naħseb issa kif tidħol il-proċessjoni inkomplu bil-qudiesa mexxija minn Monsinjur Arċisqof fis-sitta.